Fl-ewwel xahar għal din is-sena diġà ġew implementati 10 miżuri soċjali kif imħabbra fil-budget għal din is-sena, hekk spjega s-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Mark Musu. Bħala Ministeru aħna għandna 26 miżura x'nimplementaw matul din is-sena. Fl-ewwel 5 ġimgħat tas-sena diġà implementajna 10 miżuri. Jiġifieri allura dak ifisser li implementajna diġà kważi 40% tal-miżuri soċjali għal din is-sena. Fil-fatt mis-sibt stess mal-45,000 pensjonant irċivew lotja tal-anzjani ta' dawk li għandhom aktar minn 75 sena u għadhom jgħixu fil-komunità. Għall-ewwel darba nataw din lotja l-anzjani li jgħixu f'residenzi tal-anzjani privati. Dan fil-waqt li kien hemm żieda fil-bonus għal min ma ħallas biżżejjed kontribuzzjonijiet biex jikkwalifika għal pensjoni. Musu spjega kif il-bonus lil min ma ħallas biżżejjed kontribuzzjonijiet għal pensjoni se jingħataw ukoll lill-anzjani li huma intitolati għalih u li għandhom il fuq minn 75 sena biex bekk għall-ewwel darba dawk l-anzjani li jikkwalifikaw biex jieħdu ż-żewġ għotjiet se jirċievu it-tnejn li huma. Din ħad tkun qed tagħmel differenza speċjalment għal dawk il-koppji il għaliex dan il-bonus li qed insemmi ħafna drabi jirċievuh nisa miż-żewġa li allura kienu waqfu mix-xogħol ma ħadmux aktar meta żewġu u ma jkollhomx pensjoni. Mela allura dan l-aktar li ħajolqot pożittiv huma lil dawk il-koppji illi jgħixu pensjoni waħda li ħafna drabi tkun il-pensjoni tar-raġel li allura issa b'din il-miżura l-ġdida ħajkunu qed jaraw id-dħul tagħhom jiżdied. Il-budget għal din is-sena jinkludi fih ukoll il-5 żieda konsekuttiva fil-pensjoni b'terz tan-nefqa tal-Gvern tkun iddedikata lil-qasam soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.